Fl-ewwel jiem ta' Novembru se jibdew ix-xogħlijiet fuq il-proġett Massiċċ u tant bżonn już tal-Imsida Creek li mistenni jitlesta fl-ewwel kwart tal-2027. 60% ta' dan il-proġett se jkun spazju miftuħ u aħdar id-daqs ta' 3 grounds tal-futbol u se jinkludi pjazza quddiem il-Knisja Parrokjali li hija kbira daqs dik ta' San George fil-Belt Valletta, jiġifieri 2000 metru kwadru. Dan tħabbar mill-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul, akkumpanjat mill-periti tal-Aġenzija waqt sessjoni ta' informazzjoni mal-ġurnalisti brabta ma' dan il-proġett. L-ispazji miftuħa inkluż il-ġnien pubbliku u ż-żoni mħaddra matwar il-proġett se jkunu mifruxa fuq 17,400 metru kwadru. Dan ifisser li l-proġett se jara żieda ta' aktar minn 8,000 metru kwadru fi spazju miftuħ u żoni mħaddra. Il-proġett se jintroduċi 214 siġġa ġdida fl-akwati, żieda ta' 50% fuq dak preżenti, flimkien ma' żieda ta' 17,000 arbuxell. Din iż-żona prinċipali f'Malta jgħaddu minna mal-50,000 karozza kuljum u għalhekk dan il-proġett żgur se jilqa' traffiku tissa u l-futur. Ġie spjegat kif l-Imsida Creek se jara wkoll kanal ta' 300 metru li fih se jinġabar l-ilma tax-xita u anke se jkun jista' jintuża minn għaqdiet sportivi. Il-proġett se jintroduċi wkoll konnessjonijiet siguri għaċ-ċiklisti u għal min jivvjaġġa bil-mixi. Parkeġġ ġdid se jkun maqsum fuq żewġ solari u se jkun motti bil-pannelli għall-enerġija nadifa. Ta' min jinnota wkoll kif għall-ewwel darba l-kuntratturi tal-proġett se jkunu obbligati bil-manutenzjoni tiegħu għal perjodu ta' 10 snin mindu jitlesta, xi ħaġa li qatt ma ġrat fl-ebda proġett ieħor f'pajjiżna għal dan it-tul ta' żmien. Il-perit Walter Portelli, kap ta' taqsima tal-implementazzjoni tal-proġetti maġġuri, spjega l-ewwel xogħlijiet li se jsiru fuq dan il-proġett. Nibdew ix-xogħlijiet tal-bini ta' triq mill-xatt ta' Xbiex lejn il-Pjeta. U wkoll ħankunu qegħdin nibdew ix-xogħlijiet fit-tela tal-MA Vassalli. F'din it-triq aħna ħankunu qegħdin nirrinforzaw il-ħitan tal-ġnub biex imbagħad wara nibdew bil-bini tal-ġdid ta' Stormwater Reservoir f'din it-triq u wkoll il-bini tal-flyover. Sa dan it-tant Steve Ellul spjega kif ix-xogħlijiet se jaraw li jkun hemm l-inqas impatt possibbli fuq it-traffiku. Imma waqt li qegħdin nagħmlu dan il-proġett qegħdin attenti ħafna biex kemm jista' jkun innaqsu kemm jista' jkun l-impatt fuq it-traffiku. Huwa importanti għalhekk illi nżommu l-komunikazzjoni għaddejja. Fil-fatt tajjeb illi wieħed ikun informat illi jista' jirreġistra through il-website ta' Infrastructure Malta sabiex ikollu updates fuq il-WhatsApp tiegħu kull darba li ħankunu qegħdin nibdlu il-mod kif jgħaddi traffiku minn hemmhekk dak li jkun jista' jirċievi messaġġ fuq il-mobile tiegħu. Inħeġġeġ il kulħadd għalhekk jirreġistra u nħarsu l-qudiem sabiex issa nibdew dan il-proġett tant importanti mhux biss għall-Imsida manka l-kumplament tal-pajjiż.